young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Ben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti u narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Inti t-triq li twassalna int il-missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispirtu Santu ħalli tgħinna nħarsu r-rieda tiegħek bil-fedeltà kollha ta' qalbna u nfittxu li nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu, fejn sab xi dixxipli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta ammintu? Iżda huma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'magħmudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-magħmudija ta' Ġwanni weġbuh huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għammed bil-magħmudija tal-inniema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'insemgħu dan tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejhom fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga jitkellem bi qlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Slaten tal-art għannu lil Alla, ngħidu flimkien: slaten tal-art għannu lil Alla. Iqum Alla jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh, bħalma d-duħħan mar-riħ jixteret, bħalma jdub ix-xama quddiem in-nar, hekk jinqerdu l-ħżiena quddiem Alla. Ngħidu flimkien: slaten tal-art għannu lil Alla.
imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu. Ngħidu flimkien, Slaten tal-art għannu lill-Alla. Missier lil-tima u difensur tar-Romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dawl lil dawk li huma waħidhom u lil ħabsin bir-ris joħroġhom. Ngħidu flimkien, Slaten tal-art għannu lill-Alla. Jekk intom irġuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien id-disċipli qalu lil Ġesu, ara issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tiġbiha ma inti tgħid. Issa nafu li inti taf kollox u m'għandekx bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li inti ħriġt mingħand Alla. Weġibhom Ġesu, temnu issa? Ara, għad tiġi siegħa u ġa waslet, meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Iżda waħdi minix, għax il-missier huwa miegħi. Dan il-ħwejjeġ qedtomkom ħalli bija jkollkom is-sliem. Fid-dinja tbatu jkollkom, iżda mlu l-qalb. Jiena rbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Lili tħalluni waħdi. Dan huwa l-kliem li jgħid Ġesu lid-disċipli tiegħu qegħdin hawnhekk fl-aħħar ċena ftit qabel mhu se jgħaddi għall-passjoni u l-mewt tiegħu. U mal-ewwel jolqotna kif dan il-kliem li jgħid Ġesu li huwa kliem ħireġ mill-imħabba tiegħu li d-disċipli mhuwiex kliem illi jikkundanna. Meta jgħid lili tħalluni waħdi, qed jgħid verità. Qed jgħid issa jiġri. Imma ma jgħidux b'ton ta' kundanna. Anzi, jgħidu b'ton li jrid jiġbed l-attenzjoni tagħhom tad-disċipli li qalulu li issa qed jifhmuh qed jemmnu li fil-fatt ftit wara tad-diskors se jħalluh waħdu. U meta qed jgħidlek Ġesu qed jgħidilhom biex huma jiftakru dan bħalma ftakru mbagħad wara meta qam mill-mewt. Ma l-ewwel ħaġa li tolqotna f'dan id-diskors ta' Ġesu huwa kif hu minkejja li qed jara għal xi ġdieħel il-passjoni l-mewt. U nafu li l-ikbar dbatija mhix biss l-uġieħ u kemm tawħ il-Ġesu waqt il-passjoni l-mewt u li spiċċat luħ. Imma wkoll l-abbandun ta' dawk l-iktar qrib tiegħu. U qed jiġbed l-attenzjoni għal ħaġa realistika ħafna fl-esperjenza tagħna li aħna verament fil-ħajja tagħna nbagħtu kultant ħabba uġieħ, ħabba mart ukoll, imma wkoll minħabba l-abbandun meta dawk qrib tagħna josfru. Jew dawk li qed nistennew li juru sapport u appoġġ lilna ma jidhrux.
Ma Ġesu jgħid ħaġa importanti ħafna marbuta ma' din. Għax meta jgħid li tħalluni waħdi, jgħid imbagħad iżda waħdi minix. Għax il-missier huwa miegħi. Kif nafu dan id-diskors kontinwament jitkellem fuq ir-rabta tiegħu mal-missier. U għalhekk qed jgħid minkejja li intom se tidru, se titilqu, waħdi minix illa li se jkolli miegħi il-missier li jibqa' miegħi. U għalhekk fil-fatt li Ġesu mbagħad lilhom jista' jagħmlilhom il-qalb. U din ukoll mal-ewwel tolqotna f'dat diskors tiegħu kif Ġesu kellu bżonn min jagħmel il-qalb lilu meta dieħel għal din id-tbatija, imma huwa hu li jagħmel il-qalb lid-dixxipli tiegħu li minkejja li se jabbandunaw jgħidilhom għamlu l-qalb. Għamlu l-qalb. Dat diskors ta' Ġesu huwa importanti ħafna għalina wkoll għall-ħajja tagħna l-esperjenza tagħna x'aħna wkoll imbagħtu kultant propju minn dan li qalu għax inħossuna abbandonati. Jista' jkun xi ħadd qiegħed f'dar tal-anzjani jew l-isptar u dawk l-iktar qrib tiegħu familja pereżempju ma jmorrux jarawh. U għalhekk id-tbatija hija akbar. Qed jgħid Ġesu niftakru waħedna maħniex. Għandna l-mulej magħna u l-mulej jagħtina l-kuraġġ anki meta nħossuna abbandonati. Qatt m'għandna naqtaw qalbna. Illa għaliex il-mulej huwa magħna bħalma qal hawnhekk il-missier huwa miegħi. Ma hawnhekk naturalment qed jappella anki dal-kliem lilna li aħna irridu nkunu viċin ta' dawk li qegħdin ibatu. Min-naħa tagħna irridu niftakru dal-kliem biex aħna qatt ma nabbandunaw lil min għaddej minn tbatija. Imma jkun imdawwar tassew bożza b'imħabba, b'kompassjoni minna. Min għaddej minn tbatija anke min baqalu ftit żmien ta' ħajja qatt m'għandu jaħseb li l-ħajja tiegħu ma tiswix, li l-ħajja tiegħu mitlufa, li jista' jitlaq. Meta jitlaq f'idej il-mulej, mhux f'idejna. Ma aħna nandawru il-minu għaddej minn tbatija tassew b'imħabba sħiħa biex qatt ma jħossu abbandonati jew tħoss abbandonata. Ma Ġesu il-kliem tiegħu fl-aħħar ta' din is-silta huwa tant kliem li jolqotna meta jgħid fid-dinja tbatu jkollkom, mhux qed jgħid lid-dixxipli issa li hemm intu għaddiew tbatija, issa li qegħdin miegħi jekk tibqgħu miegħi għaddiew tbatija mhux hekk jgħid. Fid-dinja tbatu jkollkom u nafu kemm hu veru dan. Ma jgħid għamlu l-qalb jiena rbaħt id-dinja. Sa din tajb nifhmu aħna għax meta jgħid jiena rbaħt id-dinja. Ħanpoġġu hekk meta tħares lejn id-dinja fejn rebaħa. Jekk tara Gaza qegħdin bħalissa imutu mhux biss minħabba il-vjolenza ma minħabba l-ġuħ ukoll għax ma jaslux anki ma jasalx l-ikel lil dawk li qegħdin hemmhekk, nies innoċenti. Jekk tara l-Ukrajina, jekk tara f'diversi postijiet u tibda tgħid kif jgħid Ġesu rbaħt id-dinja. Nifhmu dan meta naraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Għax Ġesu qatluh imma qam għal ħajja ġdida. U qiegħed il dawk kollha li jimxu warajh li hekk tkun tassew il-ħajja tagħna, li tgħaddi għal ħajja ġdida. Ma wedna wkoll jirbaħ id-dinja Ġesu, jiġifieri. Jekk aħna naċċettawh nimxu warajh, inkunu tassew rebbieħa miegħu. Illa li f'qalbna jkollna dik il-paċi li jsemmijaw l-imħabba illi tibqa' minkejja d-diffikultajiet u d-batijiet kollha.
nirbħu miegħu bħalma jgħid San Pawl aħna rebbieħa miegħu jekk aħna tassew naċċettawh. Hemmhekk aħna rebbieħa u nindunaw li meta nimxu fuq dak li jgħidilna hu nkunu tassew rebbieħa. Mhux għax l-affarijiet madwarna bil-fors jimxu skont ma qal Ġesu, illa li xew ħafna nies ma jaċċettawx jew ma jaċċettawx il-messaġġ tiegħu. Ma min jilqgħu ikun tassew rebbieħ. Tolbu l-mulej din il-grazzja li aħna dal-kliem ikompli jkun ta' ispirazzjoni għal ħajja tagħna biex minkejja tbatija u anki fil-mumenti ta' tbatija nkunu rebbieħa għax nafu li għandna f'qalbna l-imħabba u l-paċi tiegħu. U issa tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġi tanina kummulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xanda l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna tatina lejnuna fi żmien ta' tbatija biex nagħmlu l-qalb qatt ma naqtaw qalbna u nħossu tassew din il-preżenza tiegħek magħna li timlilna qalbna bil-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qed jingħalkura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied dak kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem dawn l-aħħar jiem u li jilqaħħom fih danek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattat li nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sagrifiċċju bla teba li se jinnofrulek isaffina meħtijietna u iqawwina bil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missi qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet wera lilu nnifsu biddel id-dixxipli tiegħu kollha. U qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-lejt imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek.
Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minn-ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek ħatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-drubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu timlieh b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda s-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ. Fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li iżjed ikkumplikati u l-mumenti li iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna.
F'dan is-sinjal naraw ukoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata b'xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Nofru dan ir-rożarju għal tant nies innoċenti li qegħdin ibatu minħabba il-gwerer, nies f'Gaza, fl-Ukrajina, f'postijiet oħra forsi anki li ma tantx nisimgħu bihom, nofru għall-bżonnijiet tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-tweled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kienet tkun omm Alla. Mis-siena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-tweled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta.
Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semma ta' fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر المنوهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهر الاسلام الدنيا امين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. كيف كان من البدو والسا ديم ويبقى لديم تا ديم امين. Marija Santissimo Orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenerew kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-semaj ta' fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر المنوهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهر الاسلام الدنيا امين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السا وفي السيا الموت على من.
Slimma lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fossi nisam pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern ku ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-ard. Ħobżilna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-ard. Ħobżilna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kien birkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Slim għalik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenew kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għali xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan l-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan atturu framment il-Ġesu fratt imbirek ta' ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jdaflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjiet safja. Itlob għalina. Om liżjiet nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Wardna mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talna li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk
nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Diem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, u mqaddes Ġusepp ikun missierna lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-lok glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddesin kollha tiegħu.